So, grazzi mulej. Nixtieq nistidinkom eżis telespettaturi u daw kollha li jintom qed taraw dan il-messaġġ u dan il-programm. Illum inħeġġixkom tisimgħuni bir-reqqa u forsi xut minnkom ħad tismaw affarijiet li ġieli smajtuhom qabel u ma xut minnkom ħaterġgħu forsi tagħmlu tiġdid ta' ċertu ħsibiet u memorja u xut minnkom ħatiġu forsi iktar aware ta' ċertu affarijiet li forsi aħna naħduhom for granted. Jew nkella naħsbu li forsi qegħdin fit-triq tas-sewwa u jista' jkun li inti jew jista' jkun li inti viċin, imma bħalma ġieli qed jiena sew jekk inti tkun viċin ħafna jew il-bogħod ħafna, jekk ma tkunx fuq il-vapur ma tagħmilx differenza jekk huwiex 8 pulsieri jew 8 mili li tkun il-bogħod ċerta timmissja l-vapur. Qed tifhmuha? Għalhekk jitolbu miegħi eżis aħwa sew intom hawn preżenti u intom fuq it-televiżjoni u Facebook u s-social media kollha isimgħu bir-reqqa u ħalli l-Ispiritu Santu ikkellmek u jarbillek qalbek u tarbel lilek innifsek biex tara fejn inti mal-mulej. Għaliex kien il-mulej stess innifsu li poġġieli dal-messaġġ f'qalbi biex inkellem lilkom dak kollha li intom minn ġimgħa wara ġimgħa sew tattendu hawnhekk u sew dawk kollha intom parti minn il-familja mifruxa madwar Malta u Għawdex u dawk kollha li intom fil-kumdita ta' darkom. Issegwu dan il-programm u forsi wkoll dawk kollha li intom qegħdin fi sptarijiet, forsi fid-djar tal-anzjani, homes li bħassa qiegħed fuq sodda u qed tisma' messaġġ jew inti qiegħed forsi viċin tal-aħħar ta' ħajtek fuq din l-art u għandek bżonn tisma' dal-messaġġ. Għal xi ħadd dal-messaġġ ħajkun l-iktar messaġġ li ħajswilek għal ħajtek u għall-eternità. Għaliex kien xi ħaġa li poġġieli f'qalbi nebbaħni l-mulej fis-spirtu tiegħi biex nitkellem fuq dan il-punt. Is-salvazzjoni. Is-salvazzjoni ta' ruħek. Għalhekk itlob miegħi jgħidu mulej qadis kellimni l-lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Ispirani mulej. Għatini l-grazzja nifhem mingħajr fixkil u nifhem ċar il-pjan tas-salvazzjoni li inti għandek għalija. Grazzi mulej qaddis li inti ħatkellimni u ħatamili li ċar ħalli jien nkun sikur u konfidenti fejn jien ninsab quddiem għajnejk quddiemek u quddiem vista tal-eternità. Spiritu Santu f'isem Ġesu Kristu kellimni. Amen. Mor fi ktib tal-Atti tal-Apostli kapitlu 2. Din il-ġimgħa, infatti, għal dawk li qed jarawh live u forsi għal dawk li forsi qed taraw wara li sar dal-video u sar dal-messaġġ u anke snin wara. Din il-ġimgħa, Novembru tal-2025, kien hemm storja sabiħa u inkoraġġanti fuq il-social media fejn kien hemm dar ġewwa l-Mosta li bdiet taqbad bin-nar, dik mhix xi ħaġa sabiħa, imma ġo din id-dar li bdiet taqbad bin-nar u beda jiżdied id-duħħan tan-nar, sfortunatament inqabdet fih tifla ta' 14 sena. Kemm minnkom rajtu għall-istorja. Inqabdet fih tifla ta' 14 sena li ma setax toħroġ minn hemmhekk u kienet viċin li tintilef fil-fjammi tan-nar. Però grazzi mulej ukoll u grazzi għal dak ir-raġel jew dak l-irġiel, żewġ membri mill-intervention unit dawk li jgħinu f'sitwazzjonijiet bħal daw, daħlu, għaddew mitħaħen u r-riskju tan-nar inkluż ir-riskjaw ħajjithom u daħlu għal din it-tifla u vera xi ħadd dan ir-raġel li fuq it-televiżjoni fuq is-social media smajtu jgħid hekk ara. Żomm miegħi qafasni u titlaqnix. Żomm miegħi titlaqnix, qafasni sew, titlaqnix akkosta kollox, titlaqnix żommni sew. U ftakar f'Ġesu. Eżis Maltin u għawċin.
Din l-istorja nemmen li jitkellem Alla l-poplu Malti wawċi bija. Naħseb ma hemmx mewta karakter li xi ħadd imur u qatt jinħaraq f'nar. Ma nafx hekk hemmx mewta aktar minn kara minn hekk. Però ringrazzaw l-Alla u ringrazzaw il-mulej Berek daw l-irġiel u dan dawk kollha li jaħdmu fil-intervention unit u nixtieq nagħtikom ċabċipa minn hawn ġewwa River of Love, għatuhom ċabċipa. Alleluja. Imma bħalma dar ir-raġel kien ta' salvazzjoni għal din il-tfajla ta' 14 sena li kienet viċin tal-mewt. Bin-nar. Ekku kollha kemm aħna konna u għadna u qegħdin id-dinja kollha qegħdin dak kollha li huma dehom ħajjin mal-ħajjin fiżiċi kollha qegħdin fil-periklu tan-nar. U hemm xi ħadd li ġie u mhux biss għajjat imma għalina biex aħna naqbdu miegħu u ma nerħuħx u ma nitilquħx akkosta kollox titlaqnix jgħidlek Ġesu. Aqbad sew miegħi granfa miegħi ħassalva. U minn storja vera, fiżika u li ġrat vera f'pajjiżna f'dan in-Novembru tal-2025, din l-istorja hija vera kuljum. Għal dawk kollha li intom għażiltu l-Ġesu Kristu, il-mulej jgħidlek żomm miegħi. La titlaqnix. Akkosta kollox tgħaddi minn xi tgħaddi, titlaqnix żomm sod miegħi, għafas nisew miegħek. Ħalli nsalvak. Ħalli ma tmurx tinħaraq fin-nar tal-abissi tal-infern li ma jispiċċa qatt. Etern. Illum għamilt xi riflessjonijiet li ħanaqsam magħkom. Number 1, xi ħaġa żgura li taħdem 100% 100% ma' kull bniedem li għad għex, li qed jgħix u għad irid jgħix fil-futur. 100% kull min qatt twieled irid imut. Kull min qatt twieled irid imut. Il-mewt tiġi 100%, 100% għalik. Dak il-ħsieb biss huwa verament diffiċli jekk timmedita fuq sew tħallik tgħix gburi bil-gburija f'qalbek. Għaliex b'saħħtek kemm b'saħħtek. Sinjur kemm inti sinjur, għandek kemm għandek edukazzjoni. Għamilt kemm għamilt ġid jew ħsara jew it-tnejn, taħseb kemm taħseb inti tajjeb, taħseb kemm taħseb għandek edukazzjoni jew nuqqas tagħha, il-mewt dejjem hija viċina. Dik number 1. It's 100%. Number 2, 100%. 100 sena oħra ħadd minnkom ma jkun hawn. Xewt minnkom laqqas 50 sena oħra. Xewt minna inkluż jien ġifieri. Xewt minna laqqas 30 sena oħra. Ma ħalli nassumu li hawn minn ħajjix 100, 110, 120. Praise God. Amen. Mank jekk tgħix 120. L-eternità hija twila ħafna. ħafna, ħafna, ħafna. Daw kollha li intom qed tara dal-programm bħalissa nassigurak 100 sena oħra. Anke jekk għandek għadek żgħir. 100 sena oħra int ma tkunx hawn. Fejn ħad tkun? It's very humbling thought. Tista' toqgħod attent x'tiekol u forsi tagħmel ħajtek iktar healthy jekk toqgħod attent x'tiekol. Trid toqgħod attent
fuq rigward fiziku tiegħek li żżomm lilek innifsek healthy, good, tajjeb. Dbijat li lek innifsek milli tipparteċipa b'ċertu affarijiet li forsi kkawżawlek mart fiżiku jew mart emozjonali jew mentali u tajjeb. Imma anke jekk inti tkun ottima forma fiżika xorta ħadd tmut. Allura issa it-tielet punt li huwa wkoll 100% hija li wara din il-ħajja ma jispiċċax kollox. Wara din il-ħajja fiżika li na inti nafu tibda ħajja oħra eterna li ma tispiċċa qatt. U 100% kull wieħed minna u kull persuna li qatt tex. U nixtieq nindirizza dawk kollha li forsi qegħdin fit-tbatija. Dawk kollha li forsi qed taraw dal-programm bħalissa minn ġewwa l-ħabs, minn ġewwa l-faċilità ta' Corradino, minn ġewwa ġo xi home, minn ġewwa ġo xi isptar, jew qiegħed waħdek fid-dar. U forsi qiegħed f'sitwazzjoni kera u tgħid ħammut, taġġilx. Alla tibgħatlek dal-messaġġ biex taħseb sew fuq l-eternità. Minn dil-ħajja inti ma żilx biex tidħol u ma żilx kif tiġi, imma hija fidejk biex tażel kif titlaq. Hija fidejk u fidejja billi kif nażlu kif li tilqu minn din il-ħajja. Ma kellek l-ebda dritt, kan l-ebda jett, l-ebda sej kif tiġi, fejn tgħix, ant min trabbejt ma kellekx sej. Però l-fatt li qed tisma' llum għandek is-sej kollha, l-awtorità kollha, d-drittijiet kollha biex tkun taf int once li s-separju jagħlaq fuq ħajtek, is-sentenza tinqata' fuq is-snin li inti ġejt iddeterminat minn Alla kemm għandek tgħix fuq din l-art, tibda ħajja oħra. U aħna dejjem naħsbu f'ħadd ieħor li ħajmut, imma xi darba ħadd tasal għandek. U nħeġġiġkom taħsbu fil-mewt ta' spiss. Għax ħadd tasal żgur. Amen? U 100% oħra hija jew inti tmur il-ġenna jew inti tmur l-infern. Jew inti tmur il-ġenna jew inti tmur l-infern. Qed tisimgħu? Hallelujah. 100%. Fejn tkun? Il-ġenna jew l-infern. Għal dawk l-eżiż insara kattolċi li intom imrobbija Malta u anke f'pajjiżi oħra simili bħal Malta, il-purgatorju ma jeżistix. L-ewwa msemmi darba fit-tagħlim ta' Ġesu, l-ewwa msemmi la b'vers, la b'isem u laqas bil-kunċett mit-tagħlim tal-Apostli jew id-dixxipli ta' Kristu. Anzi, bosta anka teologi, inkluż kattolċi Romani, jgħidu li m'hemmx purgatorju, kienet xi ħaġa inventata mill-Knisja ta' Ruma. F'daw l-aħħar jiem, propju inqas minn dan l-aħħar xahar, il-Papa tal-Knisja Kattolika Rumana, il-Papa Leon, ukoll għamel dikjarazzjoni li naħseb eżed bosta kattolċi li Salvatur wieħed biss hemm. Għalina li naqraw il-Bibja ma kienx xejn ġdid. Imma l-kattolċi li jibbażaw dejjem, jgħid xejt il-Papa, xejt il-Papa, xejt il-Papa. Dan il-Papa, mill-ftit li qed nisma' jien, qed jitkellem ħafna skont xejt il-Bibja. U forsi wħud minnkom qabli tgħidu bejnek u bejn ruħek dak li rqiq tat-television kellu raġun. Imma żidu wassa li rqiq Augustus. Amen. Issa jekk inti ma tiffanzjanix, jiena niffanzjani. Il-mara tiffanzjani. Alleluja. Praise the Lord. Alleluja. Imma simgħuni. Daqna ċajta sewwa. Imma il-Papa Leon ta' bħalissa li huwa l-Papa tal-Knisja Kattolika Romana qal Salvaturu f'eddej wieħed hemm u Marija
ma kellha xaqsam xejn mas-salvazzjoni u ma tista' ssalva lil ħadd. Hija ovvja għalina li jaqraw il-Bibja. Da ma jfissirx li ma nemnux fiha u ma nonorawiex u nemnu fil-passi tagħha u fil-ħajja tagħha, imma bħala salvatriċi m'hemmx Salvatur biss wieħed hemm Ġesu. U dik l-Iskrittura hija ċara fuqha. Allura ejja nifukaw fuq dak li huwa essenzjali li mingħajru int ma tistax issalva. Mela xi darba ħatmut 100%. Xi darba dil-ħajja tispiċċa 100% għalik. X'imkien ħatmur 100% wara hawnhekk ġenna jew infern u tiddeċiedi llum. Nista' naħsibha naqra għandik l-alternattiva. Jew ġenna, għena, paċi, ferħ bajja qatt, imħabba kontinwa perfetta fil-preżenza tal-Missier Ġesu Kristu l-Anġli u għaddiżin daw kollha li għażlu l-Kristu matul iż-żminijiet li ma tispiċċa qatt u glorja li l-Bibja tgħidlek li għajn li bħal dan il-glorja li jinsab għal dawk kollha li għażlu l-Kristu għajn li qatt marat u widna qatt ma semmat li hemm lesti għal dawk kollha li jħobbu l-Ġesu li għażlu l-Ġesu. L-alternattiva hija di, turment kontinwu li ma jaqaf qatt. Terrur, biża, mart, dwejja, waħdek, biżat u terrur kbir. Demonji mxjatin miegħek jittorturak ukoll. Sewwa ħruq ta' nar letteralment, forsi mhux nar li naqbdu bis-sifarina inta ma' xorta waħda nar. Sewwa u qatt fl-eternità ma toħroġ minnu. Dik l-alternattiva. U għal dawk li jgħidu ma jistax nifhem kif Alla iħalli xi ħadd 100 sena u hemm min ilu 1000 sena. Kull min huwa fl-eternità ma hemmx 1000 sena għax fl-eternità jieqaf il-ħin. Huwa dejjem issa. Kull min ilu 1000 sena daqs li kieku ilu hemm illum. U kull min mar l-infern illum daqs li kieku ilu hemm 1000 sena. Għax fl-eternità m'hemmx kunċett ta' ħin. ħadd mill-infern qed jgħidini li hawn 1000 sena, ħajħossu daqs li kieku ilu hemm fl-eternità dejjem. U minnu l-ġenna mhux ħajjgħid jiena minnini hawnhekk 10 snin, ħajħossu daqs li kieku hemm kien minn dejjem. Għax fl-eternità, il-kunċett tal-eternità, il-bniedem ma jistax jifhmu għax aħna naħsbu ħin, time. Eternità m'hemmx ħin fih. Alla jgħix fl-eternità, ir-realm spirituali tgħix fl-eternità. Aħna ngħixu fi żmien ħin stipulat bidu tmiem. Eternità ma bla bidu u bla tmiem. Moħħok huwa wisq karawetta biex jifhem dan. Inkluż tiegħi. Amen, imma l-verità. L-istorja tal-salvazzjoni meta tħares lejn Alla dejjem kien Alla li jsalva mill-bidu ta' Ġenesi. Sal-aħħar tal-ktib tal-Apokalissi. Alla dejjem irid isalva. U Alla dejjem salva nies li jsejħulu li jiġi għandu. Jekk inti tara kif Alla salva d-dinja mill-arqa, dawk biss salvaw li marru għandu, li jemnu fih, li jemnu f'Alla, li jemnu fi Kristu, il-Messija u l-pjan tas-salvazzjoni. Dak iż-żmien kien Noa. Il-revelazzjoni kienet daqshekk biss. U Noa u l-familja tiegħu li għażlu lill-Alla u s-salvazzjoni u l-arka tal-patt li llum tirrepreżenta l-Kristu, kull min daħal fl-arka salva. U minn madwar 10 biljun ruħ 8 biss salvaw. Funtu tafu? Meta jien għamilt ir-riċerka fuq di u riċerki turi għax jiena kont naħseb li hemm forsi xi ftit nies. Kien l-studji juru li fi żmien ta' Noa kien hawn fuq id-dinja, apparti li kien hawn ħafna perverżjonijiet offert diaboliċi li hemm ċans serju li f'din il-ġenerazzjoni nerġgħu narawhom. Sewwa l-anġeli li waqgħu mis-sema u għamlu interkors sesswali pervers mal-bniedem, msabba kreaturi oħra, sewwa li huma diaboliċi li għadu kontra Alla, dak kollu kien hemm taħlita. Sewwa imma minn madwar 10 biljun ruħ
8 biss salvaw. Salvazzjoni sal-lum il-ġurnata dejqa. Għax l-arka biss tista' salvak Ġesu Kristu. Din qed ngħidha għal dawk li forsi jgħidu imma jiena raġel tajjeb, jiena mara tajba. Jiena Buddist, jiena Musulman, jiena Induist. Jiena ma nagħmel xejn minn dan, imma ma nagħmel dan il-ħadd. Problema hija waħda. Int midneb. That's all. Jista' jkun midneb tajjeb, ma xorta midneb. Tista' tkun mitluf tajjeb imma xorta mitluf. Tifhmu? Allura m'hemm ħadd li jista' jsalva lilu nnifsu. Bil-fors il-bniedem jagħmel x'jagħmel bl-emil tiegħu ma jistax jisalva. Ma m'għandekx il-kapaċità salva. Jiena u inti għandna l-kapaċità nagħmlu ftit jiem, forsi ma nagħmlux ħażen fl-aġir fuq barra, imma jista' jkun m'intix qed tagħmlu fuq barra ma fuq ġewwa għandek infern sħiħ. Għax inti m'hemm bżonn bil-fors tmur ma' mara, imma f'moħħok tista' tmur ma' mijiet kuljum. Fuq ġewwa ma forsi fuq barra ma tmurx toqtol persuna għax parti li taf li ħatak il-ħabs. Sewwa, imma fuq ġewwa tilt il-bosta persuni għax tobodhom u tgħid kontra tagħhom u tivvendikhom bil-sinek. Jeżistu Kristjani bħal dawk, imma ma jkunux Kristjani jkunu il-pup li b'sintanaġġ. Sewwa, jista' jkun inti tgħid jiena nagħti ħafna flus il-foqra. Tajjeb li tagħti l-flus il-foqra. Sewwa, imma l-ebda ammont ta' flus ma jistgħu iħallsu għad-dnub tiegħek. Il-problema tal-bniedem mhuwiex x'jagħmel imma x'inhu. Ġesu ma ġiex biex ibiddillek l-emil. Ġesu ġi biex jagħtik natura ġdida u jagħmlek bħalu. Għaliex mingħajr dik in-natura ġdida, la inti tista' tidħol fil-ġenna fejn hemm Alla perfett bla dnub. M'hemmx saħtiet, m'hemmx dlamijiet. Dak kollu li jeżisti fil-ġenna huwa perfett, inkluż il-qaddisin. Kollha. U laqqas ma Alla ma jista' jidħol fik u jagħmlek it-tempju tal-Ispirtu Santu bl-emil tiegħek. L-emejjel tajbin għal-kondotta tiegħek, għal-rapport tal-kondotta li kollok kondotta nadifa, tajbin imma il-kondotta nadifa u l-emejjel ta' morali tajbin bżonn jużi biex ma teħilx il-ħabs. Imma jekk ma tridx teħel l-infern, għandek bżonn il-Ġesu Kristu. Eżis aħwa, meta jiena nħares lej illum il-ġurnata jiena inni fuq 30 sena fil-fidi fi Kristu Ġesu meta żilt il-Ġesu konxjament li nagħmlu s-situ Salvator tiegħi. Jiena bħalkom ħafna minnkom tlajt f'Malta Kattolika Romana. Però jiddispjaċini ngħid li anke bosta reliġjużi li jiena kont ħbib magħhom u nħobbhom u l-mulej birikom, ħafna minnhom ma kinux jafu jekk tistax issalva jew le. Infatti darba saqsejt wieħed li kont ħbib tiegħu għedlu kif tista' tkun salvat? Għalli ħadd ma jista' jkun jaf, ħadd ma jista' jaf jekk hu salvat jew le. Mhux aħjar ngħajraw jekk inti bniedem reliġjuż u suppost tallem il-poplu Talla fil-kelma Talla u l-Bibja, mhux aħjar tmexxi il-poplu Talla fiex xjajt Kristu. Xtajt il-kelma milli xi tħoss int u x'inhi l-opinjoni tiegħek u x'inhi l-filosofija. Mhix l-ewwel darba, infatti niftakar anke ħabib tiegħi pastor ieħor intaqa' ma' reliġjuż saċerdot Ruman Kattolku ftit snin ilu fejn kien fuq istodda tal-mewt fl-isptar. U meta qallu inti taf ċert jekk inti salvat, dan kien saċerdot il-mulej birkum, imma llum nemmen li huwa salvat. Dan ħbib tiegħi pastor qallu tixtieq tkun salvat, tixtieq tkun taf li salvat. Qallu iva, wara ħajja ta' saċerdozju ta' snin twal ma kienx jaf. Stajt ma' storja oħra. Wieħed teologu, mhux Kattolku dan, kien xi denominazzjoni oħra. Wieħed teologu li kien jgħallem anke fl-Università Teoloġija. Meta kien ħdej l-isptar ħdej ġuvni qed imut u dal-ġuvni dar bajnejn ta' ħnina qallu ejli x'nista' nagħmel biex insib il-paċi u jkolli l-paċi mal-Alla.
Dat teologu li jgħallem f'seminarju teoloġiku f'barra minn Malta ġewwa l-Amerika ma kienx jaf x'jgħidlu x'għandu jagħmel biex isalva. Tassumix għax huwa bniedem reliġjuż jaf il-verità. Għaw ħafna reliġjużi bħalma wieħed għażel li jsir tabib, wieħed isir avukat, u ieħor isir notar, wieħed sar reliġjuż. Hija professjoni oħra għal bosta nies fid-dinja inkluż Malta. Mhux bil-forsa se għandhom konverżjoni, imma għandhom biss professjoni. Iltqajt ma' Ġesu int fil-ħajja tiegħek? Inti li tiġi River of Love, li tisma' l-kelma tal-Alla ċara u tonda aswed fuq l-abjad kull nhar ta' erba' sibtu l-ħadd, plus il-Bible College, int żgur li int salvat. Jiġifieri, int żgur li int issegwu dal-programm ġimgħa wara ġimgħa u bosta minnkom li ġej intqajt magħkom fit-triq tgħiduli jien ma nitlifx programm. Kemm nieħu pjaċir nisimgħek titkellem, kemm taf titkellem. Grazzi tal-komplimenti, imma dawk ma jsalvawx. Il-verità hija Romani kapitlu 3 vers 23 u vers 10. Il-kollha kemm aħna midinbin. Ħadd minna huwa ġust quddiem Alla. Kollha kemm aħna twilidna fil-ġuf ta' omna u missierna ta' omna, miżerja ta' missierna, twilidna kollha midinbin. Qabel ma int għamilt dnub, konti ġaħati. Jiena u inti twelidna mejtin spiritualment. U min imut, kull min jitwiled darba, imut darbtej. Kull min jitwiled darbtej, imut darba. Jekk inti twilid darba ovvjament, dik ma kellek xażla fuqha, imma qatt ma twelid mill-ġdid u għażilt il-Ġesu biex kun salvat. Jekk inti qatt ma twelid it-tieni darba, qatt ma twelid it-tieni darba spiritualment jiġifieri, ħadd tmut darbtej, ħadd tmut fiżikament bħal kulħadd 100%. Imma ħadd tmut ukoll tfisser ħadd tmut spiritualment, ħadd tmut mifrut minn Alla għall-eternità u tispiċċa fl-abissi tal-infern f'terrur, turment li ma jispiċċa qatt. Min jitwiled darbtej? Twilid fiżikament dik ma kellek xażla fuqha. Imma f'xi ħin f'ħajtek inti bħalma ħajkollok illum għamilt l-għażla li tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu. Poġġi l-fidi tiegħek fih bħala liben tal-ħaj li miet għalik fuq is-salib. Fuq is-salib miet għal dnubietek u għal dnubiet kollha tad-dinja malik tiegħek biss, personali. Jiena mhux il-Ġesu Salvatur tad-dinja għandi, jien għandi l-Ġesu Salvatur ta' Gordon. Inti ma tistax issir tafu dan il-mulej bħala Salvatur tad-dinja, veru huwa Salvatur tad-dinja, ma jfissirx li fid-dinja kulħadd awtomatikament ħajsalva għax trid tagħmel l-għażla int personali. U trid tkun żgur li għamilt l-għażla sew. Ma jfissirx li għax inti tiġi l-knisja kwalinkwa waħda minnhom, tista' tagħmel is-seba' vesti ta' kull knisja kull jum, xorta ma salvax. Sewwa tista' tagħmel vista ta' knejjes differenti ta' denominazzjoni, darba kattolika, darba protestanta, darba evangelika, darba pentakostali, darba luterana, tista' tagħmelhom kollha u xorta ma salvax. Membership f'xi knisja ma salvakx. Membership f'xi ċiklu reliġjuż ma jsalvakx. Hemm bniedem wieħed li sewwa bniedem huwa sewwa Alla. 100% bniedem u 100% Alla. Ġesu Kristu ta' Nazaret li ben tal-ħaj u biss bata għal dnubietek. U biss miet fuq is-salib għalik u għalija. U biss minn dawk kollha li qatt mietu waqt li imutu, irxaxta mat-tielet jum jirbaħ fuq id-demonju, fuq il-saħta, fuq il-mewt u fuq l-infern. U biss għalhekk ix-xitan l-iktar li attakka u li persekwita fid-dinja b'mod assolut huwa l-Kristjani għax u biss għandu ċ-ċavetta tal-eternità. U biss. Għal-eżis musulmani, għax naf li jintom minnkom li tħobbu l-Alla, eżis musulmani, u anka segwi dal-program ta' ħabbejtek. Grazzi li segwi.
Aziz ħabib Musulman. Ma tantx ħassib nies li jħobbuk biżżejjed jgħidulek il-verità. Muhammad ma mietx għalik. Aziz lilkom Buddisti. Buddha ma mietx għalik. Infatti, Buddha, Muhammad, Confucius, jew xi qaddis, jew xi patrun, mhux tal ma mietx għalik, laqqas mietu għalihom. Just mietu. Bħalma miet kulħadd. Hemm wieħed li kellu seta fuq il-mewt u fuq il-ħajja li qatluh bil-permess tiegħu ma setawx joqtluh u għaxritu u talilu nnifsu f'idejhom biex joqtluh bil-permess tiegħu għax kellu seta li jagħti l-ħajja, jagħti lilu nnifsu il-ħajja f'idej il-bnedmin u hu stess kellu seta li qajjem lilu nnifsu mill-mewt. Għal darb'oħra jismu Ġesu Kristu. Muhammad, Buddha, Confucius, il-Papa, l-ebda Papa, l-ebda qaddis, l-ebda patrun, l-ebda pastor, l-ebda apostlu, l-ebda Madonna, l-ebda ħadd ma jista' jsalva lek ruħek, salvatur wieħed biss bej il-bniedem u Alla. Wieħed biss. U jissalva u tidħol fil-ġenna għall-eternità fil-lejna tal-Alla jekk taf lilu. Mhux jekk tiġi l-Knisja, jekk taf lilu. Jekk taf lilu. Trid tkun tafu. Amen, aħwa? Fil-ktib tal-Atti kapitlu 2. Wara li niżel l-Ispiritu Santu fuq bosta nies li kienu hemm preżenti, disċipli li kienu għarfu l-Ġesu, u mbagħad bdew jaraw is-sinjali u ġubijiet u bosta nies li kienu miġbura ġewwa Ġerusalemm madwar in-nazzjonijiet, madwar id-dinja kollha, u bdew jaraw xi tiġri, għallu leħinhom u bdew isaqsu u tkellem Pietru, u Pietru għalek minn vers 21, u jiġri li kull min isejjaħ l-isem il-mulej ikun salvat. Vers 37, 37. Vers 37, 37. Dan il-klim li semaw laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru lil apostol oħra, l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna biex insalvaw. Ħansasikom aħwa, daw kollha li intom hawn preżenti. Jekk inti tħobb il-familja tiegħek, tħobb il-ħbieb tiegħek, idhom trid tissalva. Trid tkun żgur li inti salvat. Ismawni, tipprovawx tnatfu l-ħuta qabel ma taqbduha. Isek jekk ħafna Kristjani jipprovaw jindottrinaw il-bniedem qabel ma jsalvawh. Għatihom il-Ġesu. Immaġna, isek inti qed tipprova tidħol fix-xawer biex tindaf, imma l-ewwel tindaf, u mbagħad tidħol fix-xawer. Inti tidħol fix-xawer maħmud u tħalli x-xawer taħslek. L-ewwel trid tiġi għand Ġesu, u mbagħad Ġesu jibda jnatfek. Ma tistax inti tippretendi li l-bniedem jasal għand Ġesu mnadif. Aqqas jekk taħslu bil-ħajġin, xorta jibqa' maħmud quddiem Alla. Anke jekk tagħmlu jekk iġġelu jsawwat lilu nnifsu u jikol it-trab tal-art jew il-ħaxix, xorta tibqa' mitluf u maħmud quddiem Alla mniġġes bid-dnub. Ma tistax bniddel il-bniedem minn barra, il-bniedem jinbidel biss minn ġewwa jiġi trasformat bil-qawwa tal-Ispiritu Santu meta jumilja ruħu jbaxxi rasu u bħalma qal Tumas jgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Biss. U ħanejdlek, naf li jiena nħobb nitlob u nitolbu flimkien, imma laqqas hemm bżonn talba twila. Brother, pastor, Gordon, kemm nieħu biex għallimni nitlob bħalek. Ġesu! That's it. Bil-fidi. That's it. That's it. Kull min isejjaħ l-isem ta' Ġesu bil-fidi isalva. Eżis Kristjani, intom li tafu ċertu verità, tipprovawx tikkomplikaw is-salvazzjoni. Sfortunatament aħna nagħtu s-salvazzjoni bil-grazzja lil bosta, però mbagħad nispiċċaw nagħtu s-salvazzjoni lill-aħwa bil-kundanna. Jekk inti ma salvajtx għax ma kontx tajjeb, inti minti qatt ħassalvax inti tajjeb, qatt.
Aqas once li tkun salvat, minn taħas salvat, kompli salva xinti tajjeb. Is-salvat, inti, għax kien hemm argument matul is-snin, il-bniedem isalva bil-opri, jew isalva bil-grazzja biss u bil-fejdi. Il-bniedem isalva biss, Efesin kapitlu 2, vers 8 u 9. Permezz tal-grazzja biss aħna salvi. U dan mhux permezz ta'kom, mhux bl-emil ta'kom jew bis-saħħa ta'kom. Dan huwa biss don tal-grazzja talla. Meta mintu. Mhux bl-opri biex ħadd ma jista' jiftaħar. Min ħajmur jiftaħar qudiem Alla? Jiena salvat iktar minnek ta' xin pastor. Jiena salvat iktar minnek għax jiena nagħti flus il-foqra. Jiena salvat iktar minnek għax jiena naqra l-Bibja. Kulħadd l-istess salvazzjoni rċieva qalbi. Jisimha Ġesu Kristu. M'hemm salvat iktar jew salvat inqas. Salvat jew mitluf. M'hemm salvat ekstra salvat. Jew level 1, level 2, level 3. Fil-ġenna nemmen li hemm livelli u hemm premijiet, imma mhux fuq is-salvazzjoni, dak fuq il-gwan xamil tal-mulej wara li inti salvat. Salvazzjoni bib wieħed dejja u baxx. Amen, aħwa? Allura, eżiż aħwa Maltin u għawċin, il-lejla Malta kollha tista' tissalva. Kull min ħajara dal-programm illum ħaj salva. Daqshekk faċli, imma rrid nagħmel xi sagrifiċċji, tiġi għamlu u għamlu perfett, is-sagrifiċċju tiegħek qatt ma ħajkun perfett. Għax l-ebda sagrifiċċju ma joġob il-Alla, għax kull sagrifiċċju li jagħmel il-bniedem huwa maħmud u mnides. L-unika sagrifiċċju li Alla jaċċetta huwa perfett li ġie maħsul bid-dem ta' ibnu stess Ġesu Kristu. Halleluja. Atti kapitlu 2, kapitlu vers 37. Pawlu jgħid, meta jgħidilhom x'għandhom jagħmlu jgħidilhom indem jiġifieri biddel femtek. Hija deċiżjoni tiegħek. Itammet kull wieħed minnkom f'isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra tad-dubiet. U intom tirċivu d-don tal-Ispirtu Santu meta bniedem jemmen l-Ispirtu Santu jiġi jammar fih. Għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dawk kollha li huma fil-bogħod, dawk kollha li l-mulej tagħna jsejħilhom. Halleluja. U bħafna kliem joħortom xhieda u issihom bil-għalilhom salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisa l-ħażin. Għalhekk dawk kollha laqgħu kliem u tagħmdu u dakinhar ingħaqdu m'għandixxib madwar 3000 ruħ. M'għamlux korsijiet biex jingħaqdu ma' Kristu, m'għamlux korsijiet biex jingħaqdu mal-Knisja. Kull m'għamlu salvaw taw ħajthom minn Ġesu Kristu u dakinhar stess tagħmdu. Issa, li kieku tagħmdu mingħajr ma ċettaw Ġesu Kristu ma tisbilhom xejn. Mamudija waħida ma tiswa xejn, ma salvakx an extra inch. Namluha l-mamudija kmanda Ġesu Kristu u nagħmilha vera jien paġġejt il-fidi tiegħi f'Ġesu Kristu. Imma dawk kollha li intom għax darba ntqajtax minn xi ħadd, mhux l-ewwel darba insomma bosta. Imma niftakar meta kont għadni darba l-Amerika u kien hemm wieħed mit-China. Għallina tammit meta kont baby, mela jiena salvat. Għażis aħwa il-mamudija la ta' baby. U laqqas jekk tagħmilha ta' 50 sena ma salvak, isalvak Ġesu Kristu biss. Issa għandek titammet iva. Għax il-Bibja tgħidlek Mark kapitlu 15, ċara tanda minn kapitlu 16 vers 15, tgħidlek morru x'għandu l-Vanġelu mad-dinja kollha kull min jemmen u jitammet isalva. Imma jekk ma temminx il-mamudija ma tiswilek xejn. Tifhmu? Isa qed tgħidli jekk jiena niżżewweġ nilbes ċurkett, tista' tilbes ċurkett imma jekk inti ma tiżżewweġ iċ-ċurkett ma jiswa xejn. Ċurkett kolmu huwa siġil jew sinjal li jiena vera iżżewweġt. Imma tkun vera miżżewweġ biex dan jgħod xi ħaġa. Tifhem jien għandi bosta ċriket. Nħobbhom naqgħod ċriket jien xi ċappetti whatever. Darba żewweġt, halleluja, glorja l-mulej. Għavolja, niżewweġ kull-jum mentalment. Għax titgħallem tiżewweġ kull-jum. Imma bħalma minn nimxu mal-mulej, id-deċiżjoni tagħmilha darba. Imma kull-jum ukoll titteġa' tiftakar li jiena żewweġt ma' Kristu, li jiena żilt il-Kristu. U dik hija deċiżjoni li inti tagħmel kull-jum. Deċiżjoni li jiena rrid nimxi mal-mulej kull-jum. Mhux għax xi darba jien naf kont desprat u għax rid xi ħaġa malajret talba, Alla jaf jekk inti ġveretta minn qalbek it-talba tas-salvazzjoni jew le. U meta jgħidu talba ta' salvazzjoni, kull min sejjaħ li żemm tal-mulej kun salv. Jekk issejjaħ li żemm ta' Ġesu Kristu bħala s-sejtu salvatur tiegħek inti lejla salva.
Alleluja. Grazzi mulej. Ġesu biss jista' jsalvak huwa li huwa Alla komplut u bniedem komplut. L-unika wieħed li huwa mingħajr dnub u qatt kellu dnub. Alleluja. Aħna l-kol kemm aħna midinbin kollha twilidna minn ġifomna midinbin. Romani kapitlu 3 vers 10 vers 23. Fis-Salmi kapitlu 50 u 51 tgħidilna li aħna twilidna bid-dnub minn ġifomna. Il-problema mhux tagħmel, il-problema x'inti aħna midinbin. Sfortunatament aħna naħsbu li pereżempju xi ħadd xi bniedem popolari, xi president, jew xi prim ministru, jew xi superstar, jew xi kantant, jew xi attur, jew xi attriċi, kemm għaddew atturi, nisa u rġiel famużi, kemm għaddew nies ukoll anke għamlu ġid fid-dinja, kemm għaddew nies li kellhom ismiet u anke rredu d-dinja b'dak li għamlu sew bit-tajb u sew bil-ħażin, kollha mietu. Kollha mietu. Kemm hawn nies li aħna narawhom bħala idoli tagħna tal-isports, tal-kant, tal-films, kollha mietu. Kemm rajna slaten, reġini, jew rejiet fil-passat, kollha mietu. Kemm ammirajna nies min għandhom il-flus u min għandu sinjur u li x'inirid jista' jikteb ċekk bla limitu u jibni palazz, mietu wkoll. Li tibqa' hija il-fidi tiegħek f'Ġesu Kristu. Ġesu għadu jsalva sal-lum. Meta bniedem jersaq lejn Ġesu Kristu u minn qalbu jgħidlu mulej jaf qalbi, jaf ħajti salvani, mhux bertu tiegħi. Forsi inti tgħidli, Pastor, jien għamilt ħafna dnubiet. Fejn kotor id-dnub hemmhekk toktor iktar il-grazzja. ħafna minn nies li jiena u inti llum il-ġurnata sew qaddisin li aħna nsejlhom qaddisin u huma qaddisin fi Kristu vera. Nies li huma fl-istorja li għamlu Alla użhom biex iredu pajjiżi u storja tal-umanità. Wieħed minnhom pereżempju Pawlu l-Apostlu li anke fġie f'pajjiżna li kien Sawlu. Dak kien qattil, kien jobodhom il-Kristjani, bodju. Waqt li kienet minna li qed jagħmel xi pjaċir l-Alla meta jobod il-Kristjani. Alla salvah. Jekk inti tgħid li jien għamilt ħafna dani, anke qtilt. Forsi inti tara dal-messaġġ minn ġewwa l-ħabs, jekk inti m'intix fil-ħabs ta' kordin, forsi fil-ħabs tal-kundanna u tal-gilt li inti ġġor miegħek kuljum. Forsi inti persuna li inti kissir żwieġ tlaqt il-mara biex tmur ma' oħra, jew ma' xi ruxmat oħra, jew bil-kontra tlaqt ir-raġel tlaqt il-wulidek biex inti tmur ma' xi ħadd ieħor. U llum tgħix b'ruxma ta' gilt u kundanna u toqol f'qalbek. Ġesu jrid isalvak. Ġesu jrid isalva lilek ukoll. Alla jaf li bis-saħħa tiegħek int ma tistax issalva. Jaf. Jaf li inti m'għandekx is-saħħa biex issalva, m'għandekx is-saħħa biex tħobb, m'għandekx is-saħħa waħdek biex tfiq, m'għandekx is-saħħa waħda biex issolvi l-problemi ta' ħajtek u biss isalvak. U biss isalva tu. Halleluja. Għalhekk illum tittamel għażla. Eżaż u Maltin u Għawċin. Ħanorikom xi ħaġa morru fil-ktieb ta' Luqa. Morru fil-ktieb ta' Luqa. L-Spiritu Santu kellimni. Oh, halleluja. Gloria lilek mulej. Thank you, Jesus. Ġesu fil-ktib ta' Luqa 10 u anka fl-Apokalissi Luqa 10 vers 21 meta Ġesu bat it-72 biex ikeċċu x-xjatuni jfejqu l-morda u jxandru s-saltna, Ġesu jgħidilhom dal-inkliem, vers 20. Thank you, Lord. F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ wara li ġew lura u jgħidulu kemm raw nies inħelsu mix-xjaten f'isem Ġesu Kristu. Bħalma narawhaw.
kemm raw nies ifiqu bil-qawwa ta' Ġesu Kristu bħal ma naraw hawnhekk. Imma x'inhi l-iktar ħaġa isma' mhux qal Ġesu. F'dak l-istess ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ bil-Ispiritu Santu qal nfaħrek missier tas-sema u tal-ardik vers 21 skużani, vers 20. Ma dan kollu mhux bdan nifirħu qallhom. Ġifieri xi ħaġa sabiħa ma xi ħaġa ħjar, ħafna ħjar. Li l-ispirti x-xjaten joqogħdu għalikom imma firħu għax għandkom isimkom miktub fis-smawien. Sabiħa li nkeċċu x-xjaten u kull Kristjan għandu l-awtorità biex ikeċċi x-xjaten. M'hemmx xi awtorità xi tabella ekstra imma tittemmen. Sewwa tittemmen. L-awtorità Ġesu ma tarejx it-12 biss tal-27 taba 72 tal-12 tal-500 tal-daw kollu li jemnu. Imma tittemmina. U sabiħa meta tara xi ħadd inħeles mix-xitan, għax mhix ħaġa sabiħa li jkun hemm xi ħadd oppressat mix-xitan jew possedut mid-demonju għax qed ibati dak il-bnien ikun qed ibati. U sabiħa li tara xi ħadd ikun għami u jara u trux u jisma' u ma jistax jimxi sew u jqum il-wheelchair u jibda jiġri affarijiet li jiena nagħti grazzja lill-mulej li rajthom bajnejja. Dawk sbieħ. Ma m'hemm xejn jisbaħ għal Alla li meta bniedem iddur u jagħti ruħu qalbu lil Ġesu. Dakinhar l-anġli fis-sema jagħmlu parti. Halleluja. Glorja lil mulej. Glorja lilek Abba Missier. Infatti fi ktieb tal-Apokalissi, Ġesu jitkellem vers nas 15 fejn jgħid dawk kollha li intom tixtiequ tibmxu warajja, tiġi waraj, tittiġħad lilek innifsek, terfa' salibek u tiġi warajja. Eżis aħwa. Kapitlu dik ħasibulek di qiegħda fl-Apokalissi kapitlu 20 vers 12 15 fejn Ġesu jitkellem fejn dak iż-żmien, fi-żmien tal-ġudizzju ta' quddiem it-tron il-kbir, ħajnfetħu bosta kodba. Kodba li jirrepreżentaw il-ħajjiet tan-nies. Il-ħajjiet tan-nies. U l-Bibja tgħidlek huma daw kollha il-ġnus kollha deru quddiem Alla, quddiem it-tron tal-Alla. U l-ġnus kollha li jisimhom ma nstabx miktub fil-ktieb tal-ħajja daw ġew mitfuha fl-infern, fl-abbissija tal-infern. Fix-xmara tan-nar taqbad li ma tispiċċa taqbad qatt. U tal-kubrit, u qatt ma tiqaf taqbad. Halleluja. Għalhekk eżis aħwa. Meta jiena u inti insegwu u narfu l-Ġesu verament f'ħajjitna, jiena u inti isimna jiġi miktub fil-ktieb tal-ħajja. Il-lejla ismek jista' jiġi miktub dan il-ħin, dan il-ktieb. Kinti qatt m'għamilta din l-għażla. Luqa kapitlu 9 vers 23. Luqa 9 vers 23. Ismgħu xejn Ġesu. Għaliex din hija deċiżjoni. L-Iskrittura tgħid fil-ktieb ta' Ġosuè tgħidlek li fil-wied the valley of decision, il-wied tad-deċiżjoni, tal-għażla. Maltin u Għawċin kollha kemm minnkom qegħdin f'dan il-wied? Tal-għażla. Kollha kemm minnkom qegħdin preżenti tal-għażla, jekk għadek ma żilx il-lejla għażel, il-lejla tista' tkun salvat. Ma tgħidli mbagħad nista' nagħmel ir-rid. Jekk inti tkun ġenwinament salvat, l-Ispirtu tal-Alla li jammar fik jibda jagħtik ix-xewqa li tagħmel dak li hu jrid. Il-Bibja jekk tgħidlek, ħanejdlekom aħwa. Fil-ktieb ta' Filippin kapitlu 2 vers 12 u 13 tgħidlek huwa Alla nnifsu li qed jaħdem fik iġelek trid tagħmel ir-rida tiegħu. Meta jiena ma kontx għadni ta' Kristu kont biss reliġjuż, kont imur il-Knisja. Kont nitlob ruxmata tal-pappagall. Kont taf li inti titlob tal-pappagall għax kont issemmi ruxmata nies biex tipprova taqla xi ħaġa. U xorta waħda tiddu bidek għadhom samawk. U man mbagħad meta ssir tkattika Kristu taf li tlab l-isem ta' Ġesu Kristu u dak l-isem u dik it-talba daħlet quddiem it-tron tal-Alla l-Misier. Iktar ma ċertu aħwa jħaza ċertu ħbieb reliġjuż, iktar ma jsemmu ismijiet, iktar li d-demonja turriħ kemm inti għadek mitluf u għadek ma tafx il-verità. Meta l-mulej u għedna dak kollu jtololbu fismi jgħatijulkom.
Itolbu fismi jgħid il-mulej Ġwanni 16 vers 23. Assissa ma tkun ma tlabtu xejn fismi. Mela tolbu fismi ħalli dak kollu titolbuni isirilkom u jgħidilkom biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Amen. Gloria al-mulej. Luqa kapitlu 9. Vers 23. Darba qal lil kulħadd, lil-reliġjużi, lil-Musulmani, lil-Buddisti, lil-Ateji. Ħanejdek meta nisma' xi ħadd miet ateju, u speċjalment ikunu minn dawk li jkunu jidhru fuq it-televiżjoni jiftaħru li huma ateji, ngħid illum da sar Kristjan. Just fortunatament sar Kristjan minuta too late. 1 minute too late. Fl-infern m'hemmx ateji. Fl-infern kollha Kristjani. Just became Christian 1 minute too late. Daw kollha li intom tiftaħru bil-ateizmu tagħkom minn għalik li inti bravu jew brava u tippruvaw tattakkaw nies Alla, tifqux. Ara ma taħsbux li Alla huwa intimidat. Alla m'għandu bżonn, ara Alla ħaj u vera m'għandu bżonn il-ħadd biex jiġġieled għalih. Jista' jinqeda bi ħmar biex jitkellem. Għal dawk leżis li jaraw nies jiġġieldu għal Alla, mela mhux kapaċi jiġġieled għalih nnifsu Alla. Iktar iġġibu l-Alla tagħkom fix-xejn meta tagħmlu hekk. Alla tiegħi jekk jagħtas Malta tiddiżintegra. U ftit sekondi oħra wara id-dinja kompletament. M'għandu bżonn lili u lilek biex jinuri jew juri kemm hu buli. Imma Alla tiegħi waqt li huwa qawwi u potenti huwa mimli mħabba u ħnina. Għax jaf li fil-bniedem m'hemmx sugu. Hemm sugu. Ħadd ma jieħu pjaċir jitkellem fuq l-infern u kemm ta' spiss nisimgħu fuq it-televiżjoni, nies jitkellmu fuq it-televiżjoni fuq l-infern, speċjalment dawk li huma suppost reliġjużi suppost qed imexxu l-poplu tal-Alla fil-verità tal-kelma. Kemm minnhom? Mill-esperjenza tiegħi ħadd. Darba qal Ġesu lil kulħadd bħalma tgħid il kulħadd illum. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħal lil nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja, mela tista' mhux terfgħu illum u tħalli ħemada. Kuljum terfgħu. Għax min irid isalva ħajtu jitlef, imma min irid jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi salvaħħa. Għax jiswilu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintilef jew jinqered. Għax jekk xi ħadd jistħi minni u minn kliemi bin il-bniedem ukoll jistħi minnu meta jiġi fil-glorja tiegħu tal-Ministeru tal-Anġel Mqaddsa. Ġesu ġie u l-profesiji wettaqhom. Ġesu reġa' ġej u l-profesiji ħajjerġa' jwettaqhom kollha. Ġesu huwa l-unika persuna fl-istorja tal-umanità kollha, l-unika wieħed li wetta iktar minn profesija minn 50 profesija f'ġurnata waħda u iktar minn 300 profesija tat-Testament tal-Qadim f'ħajja ta' 33 sena. Aqbad il-mexxejja reliġjużi kollha. Aqbad il-profeti ta' reliġjonijiet diversi kollha, aqbadhom flimkien għamilhom f'qoffa u ma joħroġ profesija waħda sugu. Miż-żminijiet kollha. Ġesu mhuwiex biss reliġjuż, mhuwiex xi mexxej tajjeb, mhuwiex xi profeta tajjeb. Ġesu Kristu huwa t-triq, il-ħajja u l-verità. U ħadd ma jmur il-ġenna jew għand il-missier jekk mhux permezz tiegħu li huwa triq, il-ħajja u l-verità. Halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lilek mulej. Kif ħansalva pastor? Faċli. Emmen f'Ġesu Kristu li huwa l-ben Alla. Emmen li hu dak li kien u jibqa' dejjem l-alfa u l-omega, il-bidu u tmiem. Dak li ġie mis-sema mingħajr dnub, għex mingħajr dnub, miet u rxoxta ma' 3 jum. U reġa' ġej
Ma l-importanti inti m'hemm bżonn ikollok ir-risposti kollha teoloġiċi bħalissa, l-importanti inti li titla' fuq il-vapur. Ma tagħmilx differenza kemm hemm kmamar fil-vapur, ma tagħmilx differenza kemm hemm kaptani fil-vapur, ma hemmx kemm hemm mashers u sailors jgħidulhom daw. Baħrin, l-importanti li inti tkun fuq il-vapur. U mbagħad tibda skopri l-vapur, dak jissejjaħ is-saltna talla. Meta ssir ta' Kristu u ssir parti minn din is-saltna, tibda tiskopri l-barkiet u l-benefiċċji li Alla għandu għalik. Tibda tiskopri l-prinċipji tas-saltna li Alla jsejjaħlek għalihom biex jużak u jkollok l-unur li tgħid li jien Alla tal-eżerċiti jafni u jużani. Għal-glorja tiegħu. Jien li ma kontx u kont il-ħmiġ tad-dinja, Alla milni ibnu jsejjaħli ibnu għażiż u bintu għażiża. Halleluja. Romani kapitlu 10. Għalhekk meta inti vera tażel il-Ġesu, mhux qed tażel il-Ġesu ġas b'mod fittizju jew b'mod fi ħsieb biss, il-Ġesu qed tażlu, ġifieri ħatibda vera timxi wara Ġesu. Il-lejla l-mulej qed jagħmilek għażla u minn hawn ftit sekondi ħajkollok din iċ-ċans biex tagħmel din l-għażla biex verament timxi wara Ġesu. Tibda verament til-ħajja li Alla għandu għalik, ħajja ta' għena, paċi, risq, barkiet, iva ħajkollok diffikultajiet. Imma fil-ħajja muntanji jeżistu. Però meta jkollok il-Ġesu f'ħajtek, it-tluq tal-muntanja jaħfif. Il-problemi jiġu xorta. Il-challenges u l-sfidi jiġu xorta. Ma jfissirx kulħadd ħajibda jħobbok u kull ma tixtieq ħajjiġi mwettaq f'ħajtek. Mhux bil-forsa ħajsir. Imma l-importanti hija li inti kollok il-paċi f'qalbek. Taf li inti paċi malla. Alla jissejjaħ missierek, inti tissejjaħ ibnu jew bintu. U taf li issa m'hemm l-ebda kundanna u Alla jiġġustifikak u jsejjaħlek mingħajr dnub. Daqs li kieku qatt ma jaħfillek. Mhux bħal ma naħfru jiena u inti ta' naħfillek imma. U nerġa' nsemmilek l-għada, u nerġa' nsemmilek tapatada, u mbagħad nerġa' nsemmilek il-ġimgħa d-oħra. U aħna ngħidlek imma ħfirtlek. Ma ġas biex inti tkun taf jien ħfirtlek. I'm glad li tfakkarni li inti ħfirtli. Kull jum tfakkarni li tfakkarni. Alla ma taħfillek, daqs li kieku qatt ma milt tnub wieħed. U qatt ma jerġa' jsemmilek. Hallelujah to Jesus! Gloria lilek Abba Missir. Gloria lilek. Dan Ġesu. Bniedem bħalna li ħas bħalna minar qatt ma tineb. Lut 4 vers 15. L-ebda reliġjon ma jista' jsalvak, l-ebda wieħed. Tista' tkun ir-reliġjonijiet kollha. Kien hemm xi ħadd insejt x'ismu jagħmel minuta video sa minuta kull popolari ħafna. Qatt idur ir-reliġjonijiet waħda waħda. U xorta baqa' mitluf. Għalhekk kull min jiskopri l-Ġesu jaqtalax. Sakemm inti ma tiskoprix il-Ġesu ħatibqa' tfittex. U jekk ma ddux lejn Ġesu, qatt min taħassib il-paċi ta' ruħek. Qatt min taħassib is-serħan. Halleluja. Romani kapitlu 10. Kif issalva pastor? Illum, ftit sekondi oħra. Ħassalva. B'deċiżjoni waħda. Imma ħażżomm maltu l-ħajtek sakemm inti ħaj fuq din l-art. Alla tant ħabbek lilek. Li ma jridekx tintilef, ma jridekx tmur fl-abbissi tal-infern, għalhekk bagħat il-libnu Ġesu. Biex imut għalik fuq is-salib, ibagħti għal nubitek kollha, iġġor u jħallas fi sieħ nubitek kollha. U jekk inti dan temmen li wkoll miet u rxoxta ma' 3 jum, il-Bibja tgħidlek inti ma tiġix ikkundannat ma jkollok il-ħajja ta' dejjem. Halleluja. Gloria għal mulej. Romani kapitlu 10, għara xejt. Vers 8. U xi tajt l-Iskrittura. Għalhekk eżiż Maltin u Għawċin, meta xi ħadd jgħidilkom xi ħaġa, jgħidilhom imma xi tajt l-Iskrittura. Dan klim Pawlu. Xi tajt l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk. F'ommok u f'qalbek. Ġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti tisqar f'ommok Ġesu u l-mulej u temmem f'qalbek li Alla qajmu mill-inwiet, inti s-salva. U jgħid jemmem f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqarb xufteħ biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih ma jintilifx. Morru Apokalisse kapitlu 1 malajr.
Għall-eżiż ħbieb, Mormons, Jehovah's Witnesses, Musulmani, reliġjużi kattoliċi, daw kollha li intom għandkom id-dubju minnu Ġesu. Ġesu għalli bentalla l-ħaj, Ġesu għal-Messija, Ġesu għal perfett u għabla dnub. Imma Ġesu, anke jekk forsi moħħna ma jifhimx, imma Ġesu għalla nnifsu. Iżajja kapitlu 9 vers 5 u 6. Halleluja. Hemm bosta skritturi, Ġwanni kapitlu 1 vers 1 u vers 14. Għandek Ġwanni kapitlu 5 vers 24, Ġwanni kapitlu 10 vers 30 sa 33. Għandek turrun skritturi. Ġesu anka l-fatt li Ġesu jgħid jien it-triq, li ma profeta jgħid jien it-triq. Li ma Ġesu li ma profeta jgħid jien il-verità. Mhux qal jien għandi l-verità, jien il-verità. Li ma profeta jew mexxej reliġjuż jgħid jien il-ħajja. Mhux jien bisnati l-ħajja li Ġesu qala wkoll, qal imma jien il-ħajja. Li ħadd, dan huwa biss kliem li jista' jiddikjaraħ Alla. Apokalissa kapitlu 1 eżis Musulmani li jħobbkom il-mulej. Qabel ma sibux predikat uħor jgħidilkom dal kliem pubblikament bimħabba. Ħadd ma ħajsforsakom tagħmlu xejn. Imma jekk tagħmelha minn qalbek, inti s-salva dnubitek ikunu maħfura. Alleluja. Thank you Jesus. Ħanejdlek xi kultant. Rajt ħafna eżempju tajbin minn nies li ġej minn background Musulmani. Fit-twemmin ma naqbilx. Imma hemm minnhom li jħobbu l-Ġesu. Ma jafux li forsi ħafna ma jafux nafu inti. Imma jħobbuk il-Ġesu. Il-Ġesu li araw bih forsi jew sema bih bil-Koran. Imma hemm iktar. Hemm l-Inġiel, hemm il-Vanġelu, isimgħu eżis aħwa. Ġesu jgħidan vers 8. Jien huwa l-alfa u l-omega. Dan kliem Alla min huwa l-alfa u l-omega? Anka fil-Koran min huwa l-alfa u l-omega? Alla! Jgħid lil mulej Alla, jgħid il-mulej Alla li hu li kienu li għad irid jiġi. Dak li jista' kollox. Dak li jista' kollox. Vers 17. Jien kif rajtu għajt isni mejjed friġleħ iżda ora saqidu u l-minija fuq għalli tibżax jienu l-ewwel u l-aħħar. Jien għal-ħaj, jien kont mejjed. Kif jista' jkun Alla jkun mejjed? Ġismu biss kien mejjed temporanjament, mhux l-ispirtu tiegħu. Jien il-ħaj għax Alla sar bniedem. U ħaġisem temporanju għal 33 sena. Jien kont mejjed u wara jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi jinsabu l-infitaħ tal-post tal-mewt u post il-mejtin. Il-lejla għażel il-Ġesu ħassalva. Għażel il-Ġesu ħassalva. U dnubetek jiġu maħfura. Ismek jiġu miktub fiktub tal-ħajja. Kulħadd ibaxxi rasu. Kunu onesti magħkom infuskom. Ma nafx għalfej il-mulej poġġi li f'qalbi ridek tipritka fuq salvazzjoni. Ismawni. Intix kattolku, evangeliku, pentekostali, karizmatiku. Iffokka fuq Ġesu. Intix musulman, buddist, ateju. Hinduist, Taoist. Iffokka fuq Ġesu. Huwa ċentru tal-istorja tal-umanità. Tmur fejn tmur ma tista' taħrab minnu. Anke jekk tħares l-alloġġ huwa jikkalkulat fuq Ġesu. Anke l-kalendarju tagħna huwa kkalkulat fuq Ġesu. Jekk hawn xi ħadd illejla la passer jiena rrid inkun żgur li jiena salvat. Min żgur jien is-salvat? Min żgur jekk jiena illum immut illum jiena għandi l-ħajja ta' dejjem u maħfur minn nubiti. Jekk inti minn żgur, jew inti tara fuq dan it-televiżjoni, tara dal-programm, inti tara fuq YouTube u Facebook, u inti llum tixtieq tkun żgur li għandek is-salvazzjoni, taf li tista' tkun żgur. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5 simgħu waqt li għandkom raskom baxxuta u għajnejkom magħluqat tisimgħu il-kelma tal-Alla bir-reqqa. Ara xi wieħed il-mulej. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 11. Tista' tkun żgur iva. Tista' tkun żgur. Tagħtix każ xejn il-bniedem, tagħtix każ xejn ir-reliġjon, għati każ xejn il-mulej. Vers 11. Ix-xida jadin li Alla tagħna il-ħajja ta' dejjem. Tajilna. U din il-ħajja tinsab f'ibnu. Min għandu lill-liben għandu l-ħajja, min m'għandux liben tal-Alla m'għandux il-ħajja ta' dejjem. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-iżem liben tal-Alla? Biex tkunu tafu
li jekk għandkom liben talla, għandkom il-ħajta dejjem. Għaw xaħat l-lejla jgħid li pastor, itlob għalija, irrid nagħti ħajti l-Ġesu Kristu llum, irrid ngħidlu jiġi f'ħajti u jsir is-salvatur ta' ħajti. Olli dek issa stess, olli malaj. Min iktar? Olli dekkom. Olli dekkom. Min iktar illum tixtieq ta' ħajtek il-Ġesu Kristu, tkun żgur li inti salvat. Għadaw koll fuq YouTube, televizjoni, Facebook, social media. Kulħadd iqum bil-wifqa, dawk kollha li għolejtu jdejkom. Għedu talba warajja. Għedu talba warajja minn qalbek. Sempliċi ħana għamililek, immejda minn qalbek. Għamel di talba warajja minn qalbek. Kulħadd iqum bil-wifqa u għedu di talba. Missi għaddis. Qalbi kollha. Nemmen. Li Ġesu Kristu. Huwa triq, il-ħajja u l-verità. Mulej, jina nindem minn d-nubieti kollha. Għandi bżonnok mulej, jina midneb, salvani, aħfir li d-nubieti. Ġesu, inti li bentalla l-ħaj, mit-talija fuq is-salib. Ħallas bisħiħ għad-nubieti kollha tiegħi, passat, preżent u futur. Ġesu, inti mhux bismit fuq is-salib imma wkoll irxuxtajt ma' tielet jum. U rġajt qomt rebbieħ fuq il-mewt, fuq ix-xitan, fuq l-infern. U l-lum inti ħaj fuq il-lamin, tan-naħa tal-lamin tal-Missier fis-sema. Illum li tolbok, imlini bil-preżenza tiegħek, bil-imħabba tiegħek, u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Ġesu, mulej tiegħi u Alla tiegħi, salvani. Nemmen fik mulej, nemmen fik. U millum il-qudiem indur b'qalbi kollha lejk. Irrid nimxi warajk mulej. Irrid nimxi warajk Ġesu. Għatini s-saħħa u l-kuraġġ. Mulej kisser mi fuq ħajti. Dak kollu li fixkilni. Għatini maħabba għalik ġenwina mulej. Ġesu, la tħallinix nintilef. Salvani. Int biss salvani mulej. Nafda fik mulej. Millum il-qoddim. Irrid insegwi lilek. Irrid naqdi lilek. U għatini s-saħħa u l-kuraġġ biex nkun il-persuna li inti zajaħ li biex nkun. Min qalbi nitlob dan. Waqt li timlini bl-Ispiritu Santu u l-paċi tiegħek. Inti wettni li inti tikteb ismi fil-ktib tal-ħajja. Grazzi tal-li salvajtni Ġesu. Ikkun infaħħar ismek. Għal dejjem ta' dejjem. Amen, amen, amen. Għati ċabċipa kbir. Halleluja! Grazzi Ġesu. Halleluja! Daw kolla li intom għetu dik talba. L-lum inti salvat. Ismek ġi miktub fi ktib tal-ħajja. Nubitek maħfura kolla. U Alla mux ħajarġa għatti isemijom lok. Halleluja. Ixxarjaw dal-messaġġ ma l-aħwa ma l-internet kollu. Ibatuħ il-reliġjużi kolla ta' Malta. Halleluja. Misa Qadis, nitolbok biex tuża dal-messaġġ. Inti li poġġejti din il-kelma f'qalbi. Mulej Ġesu, salva lil Malta Għadex. Għamel li eluf ta' nies jisimgħu dal-messaġġ. Itfa' l-Ispiritu Santu tiegħek fuq dan il-pajjiż. Biex mill-kbir għaż-żgħir, mill-fqir għas-Sinjur, minn dawk li huma għandhom edukazzjoni u dawk li minniqsin minna. Kolla jkunu jistgħu jkunu salvati u jisejħu l-isem qaddis tiegħek Ġesu. Għall-glorja tal-Messier. Amen. Dawk kollha li intom qed tittalba għall-ewwel darba, please, ibatulna messaġġ fuq il-Facebook, fuq il-YouTube, ibatulna messaġġ kif nistgħu nikkuntattjawkom biex aħna ntukom ukoll xi materjal b'xejn, nibatulkom il-messaġġ il-ktieb tal-weda ta' Ġesu Kristu b'xejn ġewwa djarkom. U nħeġġitkom biex tiġu tingħaqdu magħna ġewwa River of Love. Kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Ejjew u taraw u duqu kemm hu tajjeb il-mulej. Il-paċi magħkom narakom. God bless you. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Grazzi mulej eżażaħwa. Kawx għad bżonn minnkom għandkom bżonn it-talb ħorġu s-sesset għat-talb. Prayer altar team. Hallelujah, come, let's worship the Lord.